Net-television illum ta' bidu għal skeda ġdida ta' programmi wara li għattini darba dan l-istazzjon ġi konfermat pala l-iktar stazzjon privat segwit f'pajjiżna. Fis-sija ta' wara nofsinhar il-preżentatriċi Stephanie Kirkop waslet il-programm Bejnietna, segwit mill-programm Ġimgħa b'Ġimgħa ta' Josef Bonello. Qabel l-aħbarijiet tas-sitta twassal il-programm Nitfa' vuċi għall-annimali ma' Altia Gallia, wara r-ritorn għall-programm ta' diskussjoni u ġrajiet kurrenti Net Life ma' Robert Cremona. Imbagħad il-lejla wara l-aħbarijiet jibda l-programm Tlaqna għax-xogħol, dan fil-waqt li jitwassal l-ewwel episodju ta' drama ġdida Frifet se tkun storja ta' mħabba bejn numru ta' personaġġi prominenti. Apparti dawn il-produzzjonijiet ta' Net Television, anka l-istazzjon tar-radju ta' bidu għal skeda ġdida b'numru ta' preżentaturi popolari li qed iżommu kumpanija ta' kuljum l-semmija ta' Net FM.